Il-poplu Malti u Għawċi ħallas 120,000 euro għal Golden Handshake li kien ingħata l-eks Prim Ministru Joseph Muscat meta spiċċa reżenja f'Jannar tal-2020. Din l-aħbar ħarġet minn The Shift News kif qed jingħad li dan l-ammont ta' eluf ta' euro ingħata wara li spiċċa mill-kariga tiegħu 120,000 euro li ngħataw bħala terminal benefits, somma ekwivalenti għal salarju ta' sentej ta' Prim Ministru. Apparti dan l-ammont, l-eks mexxej laburista mhux biss ħadin is-somma iżda baqa' jieħu l-onorarja parlamentari sa' Ottubru 2020 sakemm ir-reżenja. Din ta' terminal benefit hija sistema li kienet adottata fil-passat iżda jidher illi s-somma li dejjem tingħata kienet dejjem tqarreb is-60,000 euro u għalhekk ħafna qed jistaqsu għaliex l-eks Prim Ministru Joseph Muscat ħadin is-somma ta' 120,000 euro wara li warrab minn Kastilja. Muscat xorta baqa' qrib ħafna il-Prim Ministru attwali Robert Abela u fil-fatti fil-perjodu tal-ewwel mewġa tal-Covid l-eks Prim Ministru kien jagħti il-pariri lil Robert Abela. Din mhux l-ewwel darba li l-Gvern Laburista daħal f'kontroversja simili. Infatti fl-2019 kien hemm l-iskandlu ta' 150,000 euro li tħallsu bil-Golden Handshake l-uffiċjal tal-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjari. Dan wara li l-uffiċjal irtira mix-xogħol iżda kien impjegat ma' entità oħra tal-istess MFSA. Infatti l-eks Ministru Laburista Joe Brincat ħada qatta bla ħabel kontra l-Gvern dwar din il-Golden Handshake u ddeskrivija bħala waħda imbarazzanti.